Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum dwar il-ġrajiet ta' Fatima, sierin nirriflettu fuq it-tieni dera tal-Madonna ġewwa Fatima li seħħet fit-13 ta' Ġunju tal-1917 diġà bdejna nirriflettu fuqha u kif qegħdin nagħmlu naqraw silta mill-kitbiet ta' Luċija u nagħmlu ftit riflessjonijiet. Naqraw parti mill-ġrajja tat-tieni dehra meta Luċija fid-dialogu tagħha mal-Madonna tgħidilha hekk: Nitolbok toħodna l-ġenna, talbet Luċija. U l-Madonna wiġbita: Iva, se nieħu lil Ġaċinta u l-Franġisku m'għandhomx, iżda int trid tibqa' hawn ftit ieħor. Ġesu jixtieq jinqeda bik biex in-nies isiru jafuni u jħobbuni. Irid jistabbilixxi fid-dinja id-devozzjoni lejn il-qalb la teba tiegħi. Jien se nibqa' hawn waħdi? Staqsejt iddispjaċuta. Le binti, jiddispjaċik ħafna? Taqtax qalbek, jien ma nitilqek qatt. Il-qalb la teba tiegħi tkun ir-refuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. Fil-waqt li Madonna qalet dawn l-aħħar kelmiet fetħet idejha u għat-tieni darba xeħdetilna raġġi ta' dak l-istess dawl qawwi. F'dan id-dawl isna rajna li nfusna mitlufin f'Alla. Ġaċinta u Franġisku kienu jidhru f'dik il-parti tad-dawl li kienet tila lejn is-sema u jien f'dik li kienet imxerda fuq id-dinja. Quddiem il-pala tal-id tal-Madonna kien hemm qalb imdawra bix-xewk li kien qiegħed jinfida. Fimna li din kienet il-qalb la teba ta' Marija, uffiża bid-dnubiet tal-umanità u li qiegħda titlob riparazzjoni. Ekk, f'din it-tieni dehra eżistijej, hawnhekk għandna talba partikolari parti mid-dialogu, it-talba ta' tfal rappreżentati minn Luċija illi imorru l-ġenna. U din hija kemm sabiħa eżistijej. Fil-preżenza ta' Alla, f'esperjenza ġenwina ta' Alla, anke permezz tal-qaddisin tiegħu, kif qed jiġri hawnhekk it-tfal permezz ta' Marija. Hawnhekk titla' xewqa profonda tal-bniedem għal Alla. Li tixtieq tmur il-ġenna dawn mhux qed jgħidu nixtiequ mmutu, nixtiequ neħilsu mid-tbatija ta' din id-dinja, nixtiequ neħilsu mill-impenji tagħna, mid-dmirijiet tagħna, mid-dover tagħna bħala ċittadini mhux biss tas-sema manka ftit tal-art. Le. Mhijiex biex teħles mis-sofferenza, mhijiex biex teħles mir-responsabilità tiegħek. Daw laqas qalula aħna nixtiequ mmutu, nixtiequ mmorru l-ġenna għaliex il-Madonna ġabet il-ġenna. Din id-dija, din id-dawl kontinwament li joħroġ minn Marija huwa sinjal ta' Alla li Marija hija immersa fih. Ftakru Marija hija dik li f'Nażaret l-Ispirtu niżel fuqha, hija dik li l-libsa tagħha u l-Ispirtu Santu. Hija dik li jam libsa b'dan il-mantell tal-Ispirtu meta Ġesu qalilna intom titlibsu bil-qawwa. U din il-qawwa hija l-Ispirtu Santu li tant drabi huwa simbolizzat b'dawl, b'nar, etc. U allura eżistijej hekk il-Madonna għandha din il-qawwa fiha nfisha li mhijiex hi imma hija l-Ispirtu t'Alla li lilna jiġbidna lejn il-ġenna. Maħbubin tiegħi. F'Marija hemm forza ta' attrazzjoni kbira għal Alla. Il-Madonna tattirana għal Alla. L-eternità mhijiex spazju, mhijiex post, laqas mi żmien. L-eternità hija persuna, hija Alla nnifsu. Aħna msejħin eżistisa biex inkunu ma' qudiem miegħu għal dejjem minn issa għall-eternità.
Għalhekk eżisti jew anke aħna nirriflettu ftit id-devozzjoni tagħna lejn il-Madonna qiegħda twassalna li aħna nixtiequ mmorru l-ġenna. Jew aħna marbutin fuq dil-art u rridu nitolbu lil Madonna biex tgħinna nsolvu l-problemi tagħna fuq dil-art u nifqu hemm. Mentri Marija b'mod fin tiġbidna lejn l-eternità, lejn Alla, lejn il-ġenna. It-tfal din qed jitolbuha. Xi drabi aħna nibżgħu minnha. Fil-kelma tal-Alla nsibu espressjoni tgħidilna li l-imħabba perfetta tkeċċi kull biża' l barra. U l-ikbar biża' li għandu l-bniedem hija l-biża' tal-mewt. U din il-biża' l barra tkeċċiha l-imħabba perfetta u l-imħabba perfetta minnu l-Ispirtu Santu msawwa fi qlubna skont San Pawli tar-Rumani kapitlu 5 vers 5. Meta għandna l-Ispirtu talla fi qlubna Alla li jammar fina il-biża' mill-mewt aħna nilbuha. Ix-xewqa l-Alla issir l-ikbar xewqa li aħna ikonna. U din hija grazza li aħna rridu nitolbu anke lill-Madonna eżisti. Nitolbu bl-interċessjoni tagħha mill-qalb li l-Mulej jimlinna qalbna bl-Ispirtu tiegħu u jeleb ġewwa fina din il-biża' li aħna għandna mill-mewt. Il-biża' li aħna għandna li l-Mulej sejħinna għal dejjem fl-eternità. Hija verità li nafuha li l-kol se mmutu, hija verità li nibżgħu minnha. Verità li għajla naħsbu fuqha, verità tiġi meta tiġi. Mentri hawnhekk it-tfal qed jitolbuha huma għaliex hemm l-attrazzjoni għal Alla. Hemm il-ġibda profonda għal Alla. Il-Madonna xi twieġeb għal din it-talba? Iva. Se nieħu lil Ġaċinta u Franġisku m'għandhomx. Kemm sabiħa, se nieħu. Il-mewt mhix xi ħaġa li tiġi fuqna hekk bla doċċ, tiġi fuqna ma nafx kif. Il-Mulej jmexxi l-istorja ta' ħajjitna hu. Il-mewt hija li Alla joħodna għandu. Joħodna għandu. Joħodna għandu kemm sabiħa. Il-Mulej joħodna lura fit-tar tal-missier tagħna. Tal-proċess u tal-batija lina. Ma jekk aħna nifhmu x'ikun qed jiġri, il-missier tagħna tas-sema qiegħed joħodna mill-ġdid għandu. U Marija tgħid se nieħu xi ħaġa li hija qiegħed tagħmilha. Kemm sabiħ eżisti li anke aħna nitolbu għal moribondi, nitolbu li l-preżenza t'Omna Marija u San Giuseppe ikunu preżenti ma daw kollha illi jkunu qegħdin fl-agunija tagħhom. Din hija grazzja kbira li aħna għandna nitolbuha għaliex Omna Marija ma' San Giuseppe il-Qaddisin l-Anġlu Kustodju jisimha anke aħna. Irdu nakkumpanjaw bil-xulxin lejn l-eternità. Eżisti. Ek Marija jadillhom li ddaħħalna fid-dar tal-missier. Hemm dil preżenza ta' Marija f'ħajjitna anke fil-mument tal-mewt tagħna kemm sabiħa eżisti. Ejjew nitolbuha din il-grazzja waqt li qed nirriflettu fuq din it-tieni dehra. Li tolbu l-grazzja li Omna Marija ma' San Giuseppe ikunu preżenti fil-mument tal-mewt tagħna u jħejjunna qalbna u joħduna għand il-missier. Tgħidilha li Franġisku Ġaċinta ma jdumx ma jasal il-mument tagħhom u fil-fatt danna fuq. Franġisku Ġaċinta it-tnejn li huma l-Mulej ħadhom għandhom feta żgħira. Iżda int trid tibqa' hawn ftit ieħor. Aħna nafu li Luċija damet ħafna ħajja eżisti, jiġifieri ħafna minna mhux ħafna naħseb kol kemm aħna niftakruha ħajja meta ta' snin ilu. Dan il-ftit, immaġina fin-1917 u tgħidilha ftit ta' żmien ieħor. U dan il-ftit kellu jittawwal għal 20 ta' snin. Anka din turina kemm quddiem Alla żmien mhux kif naħsbu aħna. Jum wieħed huwa bħal 1000 sena quddiemek Mulej tgħidilna l-kelma t'Alla. Iż-żmien fajnejna u fajnejn Alla mhux l-istess. Xi drabi l-Mulej anke f'qalbna forsi nħossuh jagħtina weddiet ftit żmien ieħor imma kemm ħandum nistenna, ma dan il-ftit quddiem Alla m'għandux iż-żmien li għandu tiegħu tiegħek. Nafu li Luċija dan il-ftit tagħha kellu jdum ħafna fil-verità. Ġesu jixtieq jinqeda bik
biex in-nies isiru jafuni u jħobbuni. Ara din hija missjoni illi Marija qiegħda twassal lil Luċija. Ġesu jrid jinqeda bik. Il-mulej Ġesu eżisti għandu missjoni għal kull wieħed u waħda minna. Aħna għaddejja irid jinqeda bina. Kemm hija sabiħa din il-verità eżisti. Kull kemm aħna kienna nieħtlu dejjem aktar fil-profond tagħha. Il-mulej irid jużani. Issa toqgħodx tgħid jien m'iniex kapaċi, jien għadni żgħir, jew jiena fxjuħ, jew jiena issa min tajjeb għal xejn. Mhijiex verità. Il-Madonna twassal dal-messaġġ il-tifla fl-adolescenza tagħha, tifla li ma kienx taf taqra fil-fatti fid-dera ta' qabel Madonna kienet qaltilha biex tibda titgħallem taqra għaliex Alla jħejjina għall-missjoni. Alla għandu missjoni għal kull wieħed u waħda minna u kemm importanti li aħna neħtlu f'dan is-sens ta' missjoni, kemm importanti li aħna niskopru il-missjoni tagħna f'ħajjitna eżistijaj. Għaliex jekk aħna ma niskoprux il-missjoni l-mulej qiegħed jagħtina x'inhi. Aħna nibnu ħajjitna madwarna. Però meta nmulejna fuq qed jagħtina missjoni ħajjitna niddedikawha għal dik il-missjoni li hija parti mill-ġudizzju tagħna. Mhux biex nibżgħu ma biex inkunu fidili lejn Alla li nagħtuh lura t-talent li huwa tagħna. Il-kol kemm aħna mill-eżistira borra naraw ftit din il-missjoni ta' Luċija x'kellha tkun. Kif diġà qrajnija imma infissruha ftit iktar fid-dettall. Ma jalla llum il-kol kemm aħna hekk nieħtlu f'dan l-ispirtu permezz tal-riflessjoni fuq it-tieni dera tal-Madonna ġewwa Fatima. Illi Marija tittiġbidna tat-tirana lejn l-eternità li Alla nnifsu. Inħejju ruħna għal-mument tal-mewt tagħna. Nitolbu l-preżenza ta' Marija flimkien ma' San Giuseppe li joħduna u waqt li qegħdin ngħixu fuq dil-art bitħejja l-eternità naqdu l-missjoni li l-mulej għandu għal kull wieħed u waħda minna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.